Sal-lum minkejja li permess tal-Awtorità tal-Ippjanar jista' jiġi appellat, ix-xogħlijiet jistgħu jkunu diġà bdew jew inkella saħansitra spiċċaw bil-konsegwenza li l-appell ma jkun serva għal xejn. Fil-każ ta' Kemmuna, il-permess tal-ippjanar maħruġ f'April tal-2025 mill-Awtorità tal-Ippjanar huwa soġġett għal proċeduri legali mibdija mill-NGOs ambjentali u legalment huwa differenti u separat mill-permess tal-ERA. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija qal illi l-ERA kif spjegat fl-istqarrija tagħha għamlet kull ma setet biex din il-parti ta' Kemmuna li ngħatat konċessjoni għal skop kummerċjali mill-Gvern Ingliż titranġa u jiddaħħlu s-salvagwardji meħtieġa fost l-oħrajn biex jiġi minimizzat l-impatt ambjentali ta' permess li diġà huwa maħruġ fuq żona li diġà hija mibnija. Fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista fakkar li Kemmuna hija riserva naturali u sit ta' Natura 2000 li jgawdu livell għoli ta' protezzjoni, appella lill-ERA biex tiżgura li jiġu nfurzati dawn l-obbligi imposti fuq l-iżviluppatur. Fid-dawl ta' dan kollu però jibqa' fuq kollox il-fatt illi hija l-Awtorità tal-Ippjanar li għandha l-obbligu illi tieħu d-deċiżjoni finali dwar din l-applikazzjoni ta' żvilupp. F'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista qal li qed jibqa' konsistenti mal-pożizzjoni l dejjem ħa, jiġifieri li kwalunkwe permess ta' żvilupp quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar għandu jitwaqqaf awtomatikament jekk ikun hemm appell sakemm ikun hemm deċiżjoni finali fuq il-proċeduri.